Delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista laqgħet lill-Caritas Malta fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fejn ġie ppreżentat studju li sar mill-istess Caritas dwar l-ispejjeż bażiċi fejn tidħol l-għoli tal-ħajja. Studju li juri kif mis-sena 2020 l-hawn kien hemm żieda sinifikanti fil-prezzijiet u fl-għoli tal-ħajja b'familja ta' 4 jiżdiedu l-ispejjeż għal 33,000 euro fis-sena. Matul din il-laqgħa l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista l-ispejjeż Kalaxxone saħaq fuq ir-realtà inkwetanti f'dawn l-aħħar snin fejn f'pajjiżna id-differenza bejn dawk li għalgħu ħafna u dawk li għalgħu ferm inqas dejjem qed tiżdied u tikber. U għatenna l-importanza ta' studji bħal dawn u fakkar kif il-Partit Nazzjonalista għandu pjan ta' kif l-isfida tal-għoli tal-ħajja tista' tkun affaċċjata. Fost il-miżuri proposti hemm illi ż-żieda tal-kola ma tkunx intaxxata, li jinħoloq mudell ekonomiku ġdid b'setturi ġodda u li jiġu attirati xogħlijiet ta' kwalità li jħallsu aktar lil ħaddiema. Dan apparti li qed ikun propost li negozji jingħataw tax credits ħalli min iħaddem ma jkollux jerġa' jgħolli l-prezzijiet biex jagħmel tajjeb għaż-żieda tal-kola u li jinħoloq fond nazzjonali li appoġġja lill-industrija li timporta jew tesporta sabiex jagħmel tajjeb għall-ispejjeż li jħallu impatt fuq l-għoli tal-ħajja. Għal din il-laqgħa flimkien mal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm ix-Shadow Ministers Graham Bencini, Jerome Carbonacilia, Ivan Castillo u Claudette Buttigieg.